tagħna llum qabdet il-farfett tal-ħurrieq. Il-farfett tal-ħurrieq huwa insetti kolorit li nistgħu ngawduh kemm f'postijiet miftuħa bħax-xari kif ukoll f'postijiet bis-siġar. L-assoċjazzjoni ta' dan il-farfett mal-ħurrieq, inkluż fl-isem Malti, tirrifletti l-fatt li x-xatt ta' dan il-farfett issiba l-aktar tiekol fuq din il-pjanta tal-ħurrieq. Huwa pjuttost komuni f'pajjiżna u kapaċi ssibu jittajjar matul is-sena kollha. Grazzi lil Aron Tanti għal dak it-tarif interessanti u dik il-lenti illi taqbdilna tant ħlejja u kreaturi sbieħ. Mela, ma' Aron se niltaqgħu darwaqt fil-programm li jmiss. Intant jiena issa semmurna rada xej Karlo fiex wasal. Kemm taġġel Karlo, jiġifieri kemm kellimt il-Dr. Sandra u waqafna ftit momenti ta' reklami, kważi l-estejta għatfadlila xi ftit affarijiet. Iva. Għajdlina għax għamilt s'issa. Mela, il-proċess kien vera sempliċi. Li rrid nagħmel rrid nkun ċert li l-bażi li x-xejд huwa nadif, allura naddaftu. Biex. Mbagħad ifhem ċarruta u ftit sapun tal-platti. Sewwa. Għax ma sugrajx nuża prodotti oħrajn. Tkun nidja mhux hekk, mhux imxarba. Li kienet nidja mhux asra. Kemm orok ftit. Importanti tħallija tinxef qabel tibda taħdem. Eżatt. U mbagħad li għamilt bdejt nagħti l-kollha. Ksejta kollha. Eżatt. Mhux parti ħdimt. Li għamilt attent fej qiegħda t-tinja tan-nofs biex meta tajt il-kollha kullum kien, il-karta nqabdet ma' xejt ma' kullum kien. Allura kull ma kelli problema żgħira għax il-karta ma laħqitlix għall-pulzir. Ġieti karta waħda żgħira hawnhekk. Iva, karta waħda din. U ridi naqra kif solvejta jogħġbok. Mela, li għamilt qatt il-karta hawnhekk. Issa hawnhekk. Dawru ilhom naqra oħra ħalli jkunu jistgħu jarawha sew minn hemmhekk. Hawnhekk jiġifieri. Taqgħod biċċa karta hemmhekk. Issa hawnhekk jekk tidher fil-kamera, erġajt tajt passata bil-kollha fil-wiċċ. Fejaqqat, biss kien biżżejjed. Issa il-wiċċ għandu ftit fejn jidħol it-tikmix. Dak nistgħu insolvuh. Mela, il-proċess li jmiss huwa jiena tajt il-karti żejda minn hawn isfel, mad-dawra. Ħallejt naqra. Eżatt, biex imbagħad dik inkunu nistgħu nilbuha fuq wara. Eżatt, ħalli nkunu nistgħu nqabduha bil-kollha minn hemmhekk. U biex insolvuha iktar nistgħu jew nagħtu passata kollha mħalta bl-ilma biex nissiġillaw min-naħa tal-wiċċ. Kollha u ilma. Kollha u ilma. F'dal-każ jiena użajt kollha mill-ewwel diretta minn ġol-bott. U mbagħad nistgħu nużaw paletta noqogħdu attenti li l-karta ma titqattax biex nimbuttaw il-karta l-isfel u taqbdilna mal-kollha u jkun iktar proċess iktar unit. Jiġifieri dan huwa parti mill-proċess kollu tiegħu. Taf li l-fatt ukoll li hija ftitek isa bit-tumbati żgħar, tija naqra texture ukoll. Eżatt, fil-fatt jiena ma dejqitniex fil-fatt għax it-texture issa tinsix li din ħad tkun qiegħda mal-ħajt li għandna warajna l-ħajt il-blu. Allura ħad tkun qiegħda toħloq iktar effett sabiħ għax inti għandek il-texture ma' texture u tinsix imbagħad anka il-lampa ħankunu qegħdin intuha ftit texture kif semmejt anka fil-bidu tal-programm bil-cornflower u ħadd tiġi kompletament differenti. Eżatt, ħadd tiġi rivitalizzata. Kulħadd qabadni l-kurzità. Rachel tgħid li x'se tlibbisni u ħadd tipprova tara kif ħadd tagħmilli xi biċċa xogħol nibdew kiex Inti dejjem tattili bil-lożor jew inkella tagħmilli xi ħaġa oħra. Insomma, ħanħallik taħdem jew kif? Għandi qadja, kont semmur nagħmel qadja malaj. Ukoll. Iva. Iddum xe? Ġifieri xi rid nagħmel jien sa kemm tiġi għax inkella mhux ħanlestu. Le jiena li kont se ngħidlek ara hawn dil-biċċat hawn fuq kemm taqtaħħa bl-imqas ħalli qisu ċentimetru il fuq mill-xejn biex inkunu nistgħu nawġuha l fuq wara. U jiġifieri sadattant se toħroġ ftit inti. Iwi, għandi qadja u ma rridx nitlifha. Aj, ma x'nagħmel bik, mur, ara naqra sa nispera li ma naffitx xi biċċa tax-xogħol u naqla ħajjena, għaliex rajtu kif jagħmel? Mela, nistama illi qed nagħmel kollox sew, imma nimmaġina illi ara ħanajdlek x'nagħmlu għax inkella vera ħaniġi inkriminata ta' vera. Ħanħallikom ma' Gwen, niltaqgħu minn hawn ftit ieħor.
Val, jiena tħalt fil-kċina u l-Gwen ma nafx sar minn data, aħjar tara xħat ivvintalja għax ma jien ma nafx naqbad nabel fil-nivvinta xi riċetta. Neda, Karla, taħx tinkwieta ta' Ok, allora, salvajtni għax jiena fil-rokna tiegħek. Ma nifhimx, inti tittajli. Issa, illum xi preparajtinna. Mela, inti bdejt tajli li għandek il-ħobs niexef u ma tafx ħataqbad tagħmel bih. Drabi nispiċċa narmiħi. Mhux tajjeb, imma aħjar nagħmlu riċetta. All right, għajli. L-ewwel ħaġa li tiġini f'moħħija croutons, tagħmilhom naqra żejt, jew tista' taqlihom, imma l-kaloriji jekk taqlihom, qedhom fil-forn aħjar. Imma croutons tagħmilhom s-soppa u hekk. Allura jiena ħsibt f'xi ħaġa daqsxejn differenti. Jien għamilt sausage and tomato casserole. Vera tajba u sempliċissima. X'jidhirlek mill-isem? L-isem joġobni u joġbuni kemm il-salsettu kemm il-tadam, jiġifieri ħankun sejf. Tajjeb, mela ħan nispjegalhom x'għamilt. Iva. Jiena bdejt billi tfajt il-ħobs fil-qiegħ, il-ħobs niexef. Umbat. Ħallejtu niexef, ma ħallejtu niexef. Umbat sajjart it-salzett li ma jridu sa jekk ikun xi rozza tal-barbecue, jekk ikun xi wieħed imħawwar pereżempju salzett tal-Malti, salzett Taljan li ma jridu. Umbat li importanti li jkun imsajjer. Imsajjer, eżatt. Umbat ħallattu mat-tadam u ma spring onions, frixtu fuq, ħabbat 5 bajdiet u ferrajtu fuq u ħakkejt ftit ġobon u ksejt il-wiċċ bih. Alright, il-ġobon qed ikun xi ġobon partikolari jew ġas ġobon? Le, ġobon li jista' jinħakk imma mhux xi mozzarella. Alright, u li jkun jista' jinħall. Mhux hekk. Ukoll imbagħad li għamilna tfajnieh fil-forn għal 25 minuta, bej 25 minuta u nofsija. U lest. Imma naħseb irridu nduquhu. X'taħseb? Jiena nitħajjar induqu kieku. Tajjeb. Mela ħanaqtaw biċċa. Qed joġobni ħafna u mwet idejaqni xejn. Issa jiena meta pereżempju niftakar hekk fil-ħobs niexef dejjem ngħid issa inġemma l-ħobs u nagħmel pudina. Tista' tagħmel pudina tal-ħobs ukoll? Iva, u dil-pudina ħafna drabi toħodlok ħafna ħin ġieli għamilta inti Gwen. Le, ma ġieli għamilta ma toħodlix ħafna ħin. Ħanaqta biċċa lija wkoll. Ħalli nduquha. Okay, thank you. Sanduqha flimkien ta'. Okay. Le, ma toħodlokx ħafna ħin biex tagħmel il-pudina, però ħabba li għamilt il-crème brûlée, iddeċidejt li nagħmel xi ħaġa tal-ikel darba. Alright. Imma din qed toġobni din l-idea. X'taħseb? Toġobni ta'. Immeddu l-furketta u s-sikkina ġo fiha naraw. X'inhu jiereġ? Tlaqna. Għada sħuna u koll. Għada sħuna u vera tajba, Mela, jiena ħani qafa u ma tiġi nkompli għandi kol wara, tajjeb, għax qed nisma' l-Valeri tajjat mi wara jkolli mmur u nħallik biex tikkonkludi s-sessjoni tiegħek. Tajjeb. Grazzi ħafna Gwen. Grazzi, ciao Karlo, narak il-ġimgħa d-dieħla. Importanti ħafna ħbieb, bħal ma ngħidlek is-soltu, sajjar u taħlix. Rajtu fej mar. Proset, Gwen, dejjem u jduqom l-affarijiet imma tajba kienet ser. Iva, ta' Għalek ħallini naħdem hawnhekk, issa nispera li ma għamiltlek xi ħaġa li għad gerger miegħi. Għax issa nirraġuna ħjar għax għandi liston kum mhux hekk. Bejja, tajjeb, ta' Tajjeb. Issa se nagħmel. Mela, issa hawnhekk għandna ftit kollha taħt, ħanaqtaw it-trufijiet taw fuq. Biex nkunu nistgħu nawġu ftit aħjar u nibdew nawġu. Eżatt, ħankunu qegħdin nagħlquha biex tieħu l-forma tax-xejn ovvjament. Vera, xinturjomna Karlo nindunaw kemm huma ħfief l-affarijiet. Ħafna drabi l-iktar ħaġa li forsi tfixkinna tkun x'ħan għażlu. Jew forsi biex insibu l-materjal. Għax forsi jibda imma jindik il-karta fejn ħansiba. Iva, ħafna nies jeħlu minn hemmhekk. Nistgħu nuża wrapping paper pereżempju. Iva, tista' tuża kwalunkwe karta tista' ara. F'dal każ din peress li karta l-qiegħa jekk ħanixel il-bozza ħajkun jidher id-dawl minn ġol fanal. Issa, jekk il-bozza. Nistgħu uża karta tat-tajr pereżempju. Iva, fil-fatt il-karta tat-tajr ħarira żgħira irqaq minn din. Issa, tista' tuża, tista' tisboħ. Dirett fuq ix-xejn. Dirett fuq ix-xejn, iva,
tista' tuża anka wallpaper, imma dejjem żomm f'moħħok li jekk tagħmel wallpaper ħatala id-dawl. ħatala id-dawl ħajkun jidher minn isfel u minn fuq. Issa qed narak interessanti li l-kollha d-darba flok fuq il-karta. Qed nagħmilha fuq ix-xifer tal-bozza jekk forsi nistgħu nuruha ftit iktar. Biex inti x'int qabba hekk tibda għamilt lek naqa' manicure. Bum, sorry tlaqtilek issa tara. Mela dak hemm. Jiena nista' nibda nitwilek, jiġifieri. Iva ta' Di hemm bżonn li intu għaddaq tal-imqas jew m'hemmx għalfejn. Le m'hemmx għalfejn. Din nistgħu nrikbu fuq xulxin kemm noqogħdu attenti biss li ma tkunx imxarba il-karta minn taħt diġà. X'jiġifieri? Ġifieri jekk il-karta tkun imxarba jkun hemm tendenza li tista' titgħawweġ. Sewwa. Mela, lesta di jiġifieri kemm nagħlqu ftit hemmhekk. Jiena ħankompli nagħlaqha u nkun qegħdin nurruha issa lit-telespettaturi fil-programm li jmiss. Tajjeb, inti ħanħallik tagħlaq il-lemxejt jiġifieri. U jiena se nagħlaq il-programm. Grazzi ħafna tal-li għal darb'oħra għażiltu li tażlu l-kumpanija tagħna, grazzi tal-li lqajtuna ġewwa djarkom, grazzi lill-crew tekniku taħt it-tmexxija ta' Keith Mizzi, lill-sponsors tiegħi lil Janas Jewelry, lil Alfie's Hair and Beauty Salon għal xari u għal makeup, lil Nuvo għal ħwejjeġ tiegħi u lil Miriam Borg, in-nail technician tiegħi minn Mystic Studio. Aħna niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla. Ciao u grazzi.